nżidu l-pensjonijiet. Aħna se ngħinu aktar nies fil-kera tagħhom ta' qabel il-1995. Aħna se ngħinu lil dawk li għandhom bżonn il-mediċina tal-IVF u servizzi aħjar Malta imma wkoll barra minn Malta. Aħna se nkomplu ngħinu lin-nisa tad-dar, se nkomplu ngħinu lil persuni fil-volontarjat, se nkomplu ngħinu l-istudenti, lill-anzjani, lill-pensjonanti, lill-ħaddiema, lill-professjonisti, lin-nies fin-negozju. Aħna sejrin ngħinu lil kulħadd. Din hija l-viżjoni illi għandu l-Partit Nazzjonalista għal poplu Malti u għawċi kollu. Viżjoni li tkompli turi kemm fiċ-ċentru tagħha hemm il-bniedem. F'intervista li saritlu mill-professur Endru Azzoppardi f'attività politika fil-Mosta, Bernard Grech fakkar kif il-Partit Nazzjonalista irid li pajjiżna jkompli jimxi l-qudiem permezz għall-ħolqien ta' 10 setturi ekonomiċi ġodda li se jrendu ħafna flus u xogħol ta' kwalità. Għalina mhux kollox jibda u jispiċċa fil-flus, għaliex aħna m'għandniex roadmap għal miljuni, aħna għandna roadmap għalik, aħna għandna roadmap għal poplu Malti u Awti, aħna għandna roadmap għal pajjiżna. Dwar Robert Abela, l-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li pajjiżna għandu Prim Ministru li ma jinteressax mill-poplu, jinteressaħ biss kemm se jdaħħal flus u fil-but. Prim Ministru li ma waqqafx il-beħ taċ-ċittadinanza Maltija lir-Russi għax kien hemm interess personali fin-nofs. Bernard Grech qal li kif wieħed ippubblika l-costings kollha dettaljati tal-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Hawnhekk ikkalkulajna mhux biss kemm se ninvestu, imma wkoll x'ġid se jinħoloq, kemm se jinħolqu jobs. Iktar minn 30,000 job ta' kwalità, mhux 30,000 job ta' prekarjat. Saħaq li l-Partit Nazzjonalista għandu viżjoni li permezz tagħha se jkun hemm iktar minn 4 miljun euro li se jidħlu fl-ekonomija ta' pajjiżna. Bernard Grech qal li gvern ġdid nazzjonalisti se jara li s-settur sportiv jingħata iktar importanza u jkun hemm iktar għarfien fuq l-istil ta' ħajja li ngħixu kif ukoll iktar prevenzjoni dwar il-femiċidju. Dan apparti proposti li jħarsu lill-annimali u lill-ambjent ta' madwarna. Irridek li tkun b'saħħtek, irridek li jekk inti tiflaħ tmur għax-xogħol, taqla l-flus. Imma jekk inti anzjan, għandek il-pensjoni, għandek il-benefiċċji, jekk inti għandek diżabilità, irridek li tgħix u xorta toħloq u tasal tilħaq l-aspirazzjonijiet tiegħek. Int għandek id-dritt li tgħix aħjar u jien nixtieqek illi tgħix aħjar. Marija Franca Lanza, Annet News.